Așarta meu Dumnezeu, el amharom, el hiar, el curat, el sunaria, el has, el cabochi, el pastart, el batie, l'ocra, el dolé, il arabali, il rucola, il petravi, il arahamra, il tadam, il felfel, il brunjil, il bzar ahdar, il bzar helu, u il kejl. Imbagħad inħawlu għanna l-pastard, il-ħas, il-kabocċi, it-tadam, id-dolliħ, il-bettiħ, il-arabali, il-felfel, il-brunġil, il-bżar ħelu, u l-kejl. U bħala ħwawar, jew herbs. Nżeraw, għandna l-balzmu, in-nani, l-istraġun, jew tarragon, u għandna l-aħħar wieħed il-ħaba li jista' jibda żmienu. Passoltu ngħidulkom subscribe u ħafsu u like. Okej, grazzi.